Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija talab riżenja tal-Ministru Carmelo Abela wara d-dettalji żvelati minn Lovin Malta meta Jonathan Ferris saħaq li meta kien spettur tal-Pulizija kellu ntħil mill-Ministru f'investigazzjoni. L-Oppożizzjoni qiegħda llum titlob ir-riżenja tal-Ministru Carmelo Abela u qed titlobha b'effett immedjat. Fin-nuqqas ir-responsabbiltà kollha taqa' f'ħoġor il-Prim Ministru Joseph Muscat direttament. Meta tkellem fl-aġġornament Adrian Delija qal li jumejn ilu Jonathan Ferris żvela li fis-sena 2016 meta kien spettur tal-Pulizija kellu ntħil ministerjali fl-investigazzjonijiet kien hemm min ipprova jċekken dak li qal Ferris u jiġbed xi konklużjonijiet. L-Oppożizzjoni ma ġlitx u bdiet issaqsi lill-Ministri kollha kienux huma li ndaħlu f'investigazzjonijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni kompla li l-Ministri ċaħdu dan l-intħil iżda l-erba' wieħed mill-portals elettroniċi ħabba li fir-realtà Ferris qed jgħid u jikxef minnu l-Ministru involut. Dan kien propju l-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. Jirriżulta li dan l-intħil kien fuq investigazzjoni partikolari fejn ma sarux mistoqsijiet ġenerali dwar aġir ġenerali iżda fuq investigazzjoni partikolari. Jirriżulta li f'Mejju tal-2016 kien hemm sensiela ta' emails li bdew saqsu lil Ferris dwar każ partikolari, staqsih fiex wasal u x'kien qed jiġri fil-każ. Jirriżulta wkoll li fl-istess xahar fil-korrispondenza beda jiġi kkupjat u jara l-mistoqsijiet il-Ministru nnifsu. Bdew isaqsuh u Ferris dejjem iwieġeb li d-data protection qedem mal kulħadd li l-liġi tapplika għal kulħadd u li l-informazzjoni mitluba ma setax itiha. Adrian Delija qal li jirriżulta li hemm provi u evidenza ċara li kien hemm intħil dirett mill-Ministru tal-Intern li taħtu jaqgħu il-Pulizija li lil Ferris ma ħallihx jagħmel xogħlu. Ferris ma setax ikompli bidmiru biex jipproteġi lil Maltin. Jekk il-Pulizija tinvestiga xi ħaġa, ix'inhi? Ix-droga, ix-frodi u x'lill-Ministri stess? U x'lill-Prim Ministru? Il-Gvern ma jistax jindaħal, ma jistax iwaqqaf lill-Pulizija milli tagħmel xogħla. Għax jekk jindaħal il-Gvern x'jiġri? X'ikun ġara? Ikun il-Ministru ħaj jiddeċiedi u sajtih promotion jew ikeċċieħ dak li jkun? Ikun ifisser li qegħdin f'dittatorjat. Ikun ifisser illi qegħdin fi gvern totalitarju li tfisser illi persuna waħda tikmanda kollox. U semma s-saltna ta' dritt u qal li s-soċjetà ċivili tkellmet ukoll billi protestat. Il-Gvern ma jistax jindaħal lill-Pulizija u ma jistax iwaqqaf lill-Pulizija milli tagħmel xogħla. Issa qegħdin f'ċirkostanza illi wara snin l-Oppożizzjoni imma fl-aħħar xhur iktar minn qatt qabel għajta waħda mhux mill-Oppożizzjoni, mhux biss mill-Oppożizzjoni, ma minn kulħadd. Mill-Prim Imħallef, mill-ġurnalisti, minn nies fit-triq, minn barra pajjiżna. Qegħdin taħt il-lenti tad-dinja mhux biex nagħmlu l-ħsara lil pajjiżna, biex nagħmlu l-ġid il-pajjiżna, biex nuru li f'pajjiżna teżisti d-dinjità, teżisti d-demokrazija, teżisti r-rule of law illi tfisser illi meta l-Gvern jindaħal lill-Pulizija, il-Ministru irid jitlaq. Adrian Delija qal li hemm konsegwenza waħda bil-loġika fejn il-Ministru irid jagħti r-riżenja tiegħu. M'hemmx għażla jew tlaqliq dwar dan. Adrian Delija qal li dawn mhumiex allegazzjonijiet iżduma fatti u għalhekk l-Oppożizzjoni qed titlob ir-riżenja immedjata tal-Ministru Carmelo Abela fin-nuqqas ta' dan ir-responsabbiltà taqa' kollha kemm hi fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat.